Partit rib in-nies, partit li sib għajsaħħaħ il-ħidma tiegħu f'għawdex, oppożizzjoni li se tkun b'saħħitha fil-Parlament biex il-vuċi tal-Awċin tkun rappreżentata bl-aqwa mod matul din il-leġislatura. Dan huwa l-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt ikla li saret f'għawdex fejn l-attivisti u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista iċċelebraw eluq snin Alex Borg. Fil-fatt kienu bosta l-Awċin li biħġarhom attendew għal din l-ikla li saret bħala ġest ta' ringrazzjament u awguri li l-kap tal-Partit Nazzjonalista kif nhar il-ġimgħa se jkun qed jiċċelebra eluq il-31 sena. Dawk preżenti ringrazzjaw għad-dedikazzjoni tiegħu lejn il-Partit Nazzjonalista u lejn pajjiżna u li bħala żagħżugħ qed jispira eluf ta' nies biex jemmnu f'pajjiż aħjar kif tassew jixirqilna. In-nies irrikonoxxew ukoll qabża kbira li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur u anke weduh li se jagħtuh il-fiduċja tagħhom bil-vot ta' konferma għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Alex Borg ħalħin sabiex jirringrazzja lil dawk kollha li attendew din l-ikla u fakkar li l-Partit Nazzjonalista seta' biss jagħmel dawn il-kisbiet kbar permezz tal-għajnuna li taw il-volontieri u l-membri tiegħu li ħafna minnhom kienu preżenti għall-ikla. Preżenti wkoll kien hemm it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, deputati u anke kandidati tal-partit. Alex Borg fakkar kif l-akbar rigal li ngħata f'dawn l-aħħar xhur kien dak tal-fiduċja li komplet tikber lejn il-Partit Nazzjonalista min-naħa tal-poplu Malti u Awċi u appella sabiex flimkien miegħu jinżamm dan ir-ritmu ta' ħidma għal ġid tal-poplu Malti u Awċi kollu fil-waqt li tenna li se jibqgħu jaħdmu f'din id-direzzjoni li ġabet magħha entużjażmu kbir fost kulħadd miż-żgħażagħ sal-anzjani.